San Irenew fis-sena 200 jgħid the glory of God is a person fully alive. Din vera ta' ġobdi. Meta bniedem qed jgħix il-potenzjalità kollha tiegħu, saħħtu l-intelligenza, ġifieri mhux tal-li Alla ma jtieħodlok xejn, ġifieri inti ħad tkun il-glorja tiegħu. Isu inti għandek tarbija din it-tifla jew tifel jekk ħajjikber, jekk ħajsir intelligenti iktar minnek, jekk ħajkollu inti ħajkun il-glorja tiegħek, inti kull darba tgħidek ibni. U dawn huma temi li huma rikorrenti u perswas li inti tafa dil-ħaġa, dawn huma temi li huma rikorrenti f'ħafna skejl tal-filosofija, inti titkellem fuq l-attwalizzazzjoni ta' Maslow, l-individuazzjoni ta' Jung, naf jek tmur anka tok illum il-ġurnata, jenna forsa banalizzata, Tony Robbins jgħot jgħajlek you have to be your best, the best, anka kelli l-Nila Ġus għawek li kienet titkellem fuq the best version of yourself. Ġifiri, il-Knisja, jew il-Kristjaneżmu, ħana il-Kristjaneżmu. Fem li dak huwa almenu fil-kuntest terrestriali il-kwidità ta' dak li għamlek. U meta Jung jistudja l-archetypes, jitkellem propju fuq dawn. Rijat jitkellem li fl-umanità f'kull kultura u studja ħafna kultura ġabarhom ħafna, fl-umanità hemm archetypes li qegħdin f'kull imkien, issibhom fil-Kristjaneżmu, għax din hija żerrija, il-Knisja temmina wkoll din, li ż-żerrija tal-verità ma baqgħetx biss fuq il-Kristjaneżmu, imma li kull reliġjon, ma kienx teżisti sa ftit żmien ilu, li kull reliġjon għandha fiha iż-żerrija tal-verità. Issa hu il-Hindu, eżempju. Ir-rapport li għandu ta' ġentilezza man-natura, mal-annimali, mal-affarijiet, aħna laqqas nibdew bihom. Li huma valur importanti uman li l-ġentilezza mhix biss mal-bnedmin, imma l-ġentilezza hija wkoll illum qegħdin nitkellmu ġifieri l-enċiklika tal-Papa fuq in-natura hija bomba kbira, ġifieri aħna qed naqirdu n-natura tagħna, l-arja li qed nixorbu minnha l-ilmijiet, il-baħar, jekk aħna jekk jien d-dar tiegħek inti qabbatta, tippretendix li mbagħad ħadd tmur torqod il-lejla ġolkam tas-sodda għax tkun qabbatt l-ambjent li inti suppost tgħix ġew fih. Issa, ħafna drabi dawn huma importanti ħafna, ġifieri il-fidi vera, min għandu fidi vera, min għandu spiritualità vera, ma tistax tbedu mill-oħra, ma niġux majna suplas black and white, imma li l-oħrajn jistgħu għandhom parti mill-verità li qegħdin jiżviluppawha b'mod ħafna iktar profond, forsi iktar minna, għax qed jagħtu enfasi iktar minna. Fuq l-arketipi ta' Jung. Mela, waħda mill-arketipi ta' Jung huwa il-figura messjanika. Tal-figura li jissagrifika lilu nnifsu biex jifdi l-umanità fil-kas ta' Kristu jew l-att ta' nies f'kuntest komunali. Però hemm figuri li jippreċedu lil Kristu li kienu messjaniċi, li jgħaddu mill-istess proċess li għaddi Kristu. Jidir li għadel jekk tista' forsi hawnhekk korreġina jaf għandi xi ftit żbalja. Imma pereżempju l-Baal, B-A-A-L. Jidher li wkoll li dak kien tal-messjaniku tal-fertilità. Mela forsi mhux Baal. Imma forsi jekk tista' tfittex messianic figures preceding Christ xi ħaġa. X'tagħmel minn dan il-fatt li kien hemm dawn il-figuri li għaddew mill-istess traġit tal-mulej. Però mhumiex parti mill-liturġija kristjana, spex ta' huma xi ħaġa li antiċipaw il-Kristu.